Travis xwire puwa iż-żazuh illi fl ħarsijat ġi arrestat wara li allegatament eddet li l-Kommissarju u ex-ministru laburista Helena Dalli. Kienet il-gazzetta tal moment illi zvelad dan it-teddit illi sarfu għaflu l-Juli bil gazzetta ti pubblika ritratti fejn der zazuhi podġi basket fuq l-adba tal-bib ta' barra tal-familja dalli. Basket illi sabu it-tifel ta' Helena dalli dalli u li allegatament kien fih sustanza ta' droga u nota bil-lingwa Ingliża fejn kienet tajt darbuħra inġib xaħġa atfal. Min informazzjoni li kienet ħarġet il-gazzetta moment jider il familja dalli kienet diġarċivit messaċ stramp izda ma kienet raċċin suspettu fieħ. Izda imbat, meta tarċe din it-teddida u dim il-bib dar il-rapportaw minnu fiħ lil pulizija it tifel ta' Helena Dalli l dan li ispiega li kien fil-31 tal-ulju meta ta' il-basket bin nota u l-allegat sustanza u wara il-bib ta' ummu u li kien et wassal li l-ibnu dan li li il-pulizija pulizija immexija minn Angelo Gaffa ma kienux għadhom ħadu azzjoni. Dan sakemm it tnejn li għadda ġi arrestat Trevis xwireb fid-dar tiegħu stess wara li ġi identifikat pala raġel illi lider fis CCTV Cameras. Arrest li kombinazzjoni jowle ħareċ lada li il medja tal-Partit Nazzjonalista żvelat ir-ritratti meħuda mill-kameras ta' CCTV. U wara li ġi kritikat il-Kummissarju tal-Pulizija għannu għasta azzjoni minnaħat jaw. Kritika għawija kienet indirizzata u lejn il-midja tal-Partit Laburista, għaliex proprju fil-jum meta ħarġet din l-aħbar dwar Helena Dalli ma rrappurtaw assolutament xejn.